Minnaħa l-oħra, fil-politika barranija, kwalinkwa deċiżjoni wkoll ikollha konsegwenzi u nafu li sew fil-każ tal-Afganistan kif ukoll fl-Iraq, imma biex nkunu aktar ċari fil-Lvant Nofsani, għandna ħafna aktar instabilità milli kien hemm meta Barack Obama sar President minn snin ilu. Alla volja kellna l-Arab Spring, kellna rivoluzzjonijiet fil-pajjiżi ġirien tagħna ta' Malta, sew fl-Eġittu, kif ukoll fit-Tunizija, kif ukoll fil-Libja. Kulħadd jaf illi l-instabilità żdiedet fl-aħħar 8 snin mhux naqset. U trid jew ma tridx, deċiżjonijiet li ħa Barack Obama u l-administration tiegħu wkoll bħala superpotenza, għax l-Istati Uniti hija l-unika superpotenza li għandna fid-dinja, għandna diġà biżżejjed perspettiva la volja nidu nistenna l-istorja biex nkunu aktar oġġettivi, ma il-fatti huma li huma ta' instabilità kbira.